il-ħobza Maltija iktar ma jgħaddi żmien iktar qed isir popolari mal-Maltin u l-Awċin u issa wkoll mal-barranin. Jaħra imma worth it ħanajdilkom għax ir-rieħa tal-ħobż. Malti frisk mhux bħalu. Ħantikom ftit informazzjoni. Tafu li forn tradizzjonali jagħmel madwar 300 ħobża Maltija kuljum. Malura kif qed ilaħqu mad-domanda li dejjem qed iżżid hawn Malta u anke Għawdex u mhux bil-Maltin biss anki t-turisti jridu jiklu l-ħobż tagħna. U qed jgħidu tajdu intkom ma' gadgets x'għandu x'jaqsam mal-ħobż Malti. Illum ħa naraw biċċa apparat li ġi ddiżenjat għall-ħobż Malti biex isajjar il-ħobż. Tlaqna flimkien. Però qabel ma nidħol irrid nilbes dawn. Illum ħa naraw l-ewwel magna awtomatika li sajjar il-ħobż Malti. Ir-riċetta baqgħet l-istess, is-sistema li kif issir il-ħobża baqgħet l-istess, id-differenza li hawnhekk qed jużaw fran li jżommu temperatura konsistenti. Ma'na għanna l-Etjen li huwa l-Master Baker. Mela Etjen, spjegalna ftit din magna x'tagħmel eżatt. Mela dal-fon huwa elettroniku. Da kollox ikkompjuterizzat għandu il-ħin kif jgħaddi l-ħin il-pala tmur toroġi l-ħobż wieħed. Ġifieri hi kif qed naraw qed tagħmel palissa warajna hija ttieħu l-ħobża u ddaħal il-ħobża. Pala magna hija effiċjenti ħafna huna sepp hemm vantaġġi. Mela l-ewwel vantaġġ li għandek huwa li flok qed iddaħħal ħobża kif konna qabel qed iddaħħal 80 f'daqqa. U l-vantaġġ ieħor li għandek li huwa iktar ta' iġjeni għax minn titmixxej pratikament bidejk għandek inqas kuntatt mal-ħobż mal-ħobż. Issa intkom kellkom son modifikazzjoni. Iżgur m'għax qabel konna naqbdu ħobża u ħobża waħda waħda u ndawruha bidejna. Illum is-sistema li għandna qed taqbad il-ħobża hi u ddawwarha istess. Ġifieri ddawwarha ġina minn ras għall-isfel. Għaliex daqshekk importanti? Għax inti meta tiegħ l-forma tal-ħobża tal-Malti, il-wiċċ tagħmlu l-isfel, għalxiex. Il-wiċċ tagħmlu l-isfel għax jekk inti tagħmlu il-wiċċ wiċċu fuq u l-ħobża tikber, il-wiċċ jiġilix ma jiġix krakjat bħal dak il-krakjatur li nafu l-ħobża tal-Malti kif inhi. Issa jekk li nsaqsik tafu tikkalkula kemm il-ħobża toħorġu kuljum. Mela, nikkalkula li kuljum noħorġu mal 4,000 ħobża. Era kemm għandna inħobbu l-ħobż Malti. Mela ma'na għandna lil James. James, din is-sistema verament inkredibbli wieħed tużaw kull tip ta' sħan li tiġġeneraw. Domtu biex tinstallaw? Le, dak meta ridna nagħmlu l-fabrikat about 4 snin ilu, ridna naraw eżatt il-vantaġġi biex nikkrejaw iktar eco-friendly. Tiftieħu l-ambjent eżatt. Tiftieħu l-ambjent ukoll u fl-istess ħin nipproteġu wkoll it-tisjira tal-ħobża Maltija. Ġifieri naħseb kellkom sama ħafna riċerka minn qabel biex tkun taf x'teknoloġija hemm minn barra. Ija, evvija. Kellna mmorru fuq barra ġifieri tara makkenarju li kien diġà jeżisti, però il-tradizzjoni tagħna hija ħafna differenti minn ħobż ieħor li hemm pajjiżi oħra. Allura ridna nagħmlu riċerka biex nagħmluha mekkanizzata. Għaliex ħaltu f'daqshekk investiment biex intkom taħdmu l-ħobża Maltija? Mela, l-ewwel net il-ħobża Maltija hija tradizzjoni tagħna l-Maltin u hija ħobża li massiba mkien li f'ġo Malta. U min-naħa l-oħra wkoll il-ħobża Maltija hija iktar tajba s-saħħa milli l-ħobż fensi normali. Mela, issa ninsabu fuq il-bejt. Ma ħnibdew, jeżistu żewġ tipi ta' pannelli. Teżisti l-pannella li qed tuża id-dawl tax-xemx biex tikkreja l-elettriku u teżisti dik il-pannella ngħidulha wkoll li qed tuża sħana tax-xemx biex issaħħan l-ilma. Bħal dawl li għandi madwar, infatti jekk intkom id-dar għandkom solar water heater u qed juża sħana tax-xemx biex issaħħan likwidu speċjali li hemm ġo fih. Mbagħad din is-sħana qed tiġi trasferita għall-ilma li intkom tużaw biex tinħaslu u hekk qed tużaw is-sħana tax-xemx biex issaħħan l-ilma. Sa dawk kollha qed jagħmlu l-istess ħaġa ma l-ammont ta' il-mazzun li jikkrejaw mhux qed jintuża biss biex issaħħan l-ilma li tinħasel bih, qed jintuża wkoll għal xi ħaġa oħra. Ħa naraw flimkien. Imma qabel nurikom fejn tmur dik l-isħana, ħa nurikom biċċa apparat oħra di l-Eco Block. Li jgħidula Heat Absorption Unit. X'inhi xogħla? Mela xogħla hi kif nafu hawnhekk peress li jsir il-ħobż għandhom ħafna fran
U daw il-fran kolla jikrejaw ħafna duħan. Id-duħan ġo fih għandu l-isħana. Allura xogħla din hija biex tassorbi l-isħana minn ġo dak id-duħan qabel ma jintilef. Ukoll jiffiltra d-duħan permezz ta' ċaku u filters biex aħna ovvjament nieħdu ssib l-ambjent tagħna. Din l-isħana kollha li aħna ġenerajna barra bis-solar heater panels. U din is-sħana kollha li aħna tinġeneraw mid-duħan li ħireġ mill-fran, it-tnejn li huma sħana b'xejn, għax ovvjament inti x-xemx hija b'xejn u sħana bil-forsa tiġġenera mid-duħan, qed jiġu storjati hawn. Ġew dawn il-calorifiers, ishom termosis kbar. Issa x'jiġi din is-sħana kollha? Ħamur naraw għax vera interessanti x'jagħmlu b'din l-isħana kollha. U dik l-isħana kollha tiġi hawnhekk. Ġo din il-Cooling Absorption Unit. X'inhi di? Kif taħdem? Din hija air conditioning, jiġifieri hija ħanajdu hekk il-moħħ tal-air conditioning ta' dal-kumpless kollu, ma x'għandu differenti. Din is-sistema ma jaħdimx bl-elettriku, ma tagħdu kif jista' jkun. Mela dik l-ilma sħun kollu li qed jiġġeneraw qed jgħaddi minn ġo fiha. U din il-magna qed tuża l-isħana li ħireġ ovvjament minn dan l-ilma minn pajpiet. Biex tiġġenera l-elettriku u ovvjament l-elettriku li qed tiġġenera qed tħaddem l-air conditioning u qed tkessaħ il-kumpless kollu. Sistema oħra li għandhom hawnhekk hija din, il-thermal oil heater. Mela, meta aħna insajru l-ħobs, is-sistema tradizzjonali hija li naħarqu xi ħaġa bħall-gass. Jew l-injam ħalli aħna nsaħnu l-forn u jsir il-ħobs. Il-problema hija di, mela inti meta taħraq xi ħaġa għandek ħafna konsum, jew ta' gass jew ta' injam, ukoll is-sħana tkun konċentrata fejn hemm il-fjamma, ma jkollokx l-istess ħana fil-forn kollu. Din is-sistema taħdem differenti. Xogħla hi li jissaħħan iż-żejt u ttellgħu sa 270 degrees, jiġifieri qed ngħidu temperatura għolja ħafna. Dan iż-żejt jinfirex ruħu mal-fran kollha li għandhom hawnhekk. Waqt li huwa għaddej qed isaħħan il-fran u qed jikkrea ngħidulu bl-Ingliż even heating, jiġifieri l-isħana tkun l-istess kullimkien. Hekk ovvjament il-ħobs ħajsir aħjar u inti qed tifranka ħafna dawl għax m'għandekx ħruq ta' xi tip ta' fjul ukoll iż-żejt qed jiġi utilizzat u riutilizzat għax qed jinżel u jarġa' jitħa u jarġa' jsir sħun. Mela wara dal-ħin kollu hawnhekk nara l-ħobs isir inxomm irħa tal-ħobża Maltija għandi ftit biċċa ħobs tal-Malti. Hawnhekk għandi żgur minn fejn għażel u ħani kollha il-mod kif l-ommijiet kollha dejjem jgħidu tagħmilix hekk meta kont sajr hekk kont nagħmel mit-tarf.